Mesdames et signori, Marvin! Gera. Ne, moșe, argențel. Bă, dacă moșe, că îmi doare soare, ta. Ia, te zlu, te lau. Hai, mă, dacă îmi doare. Ave mare. Ei, guarda, e tăia. E Fenec. E ca iar. Signori. Iar, iar. E tare. Fo, e tale tubi. Besclusiva, Amel Marvin. Ia, iar, e hen. Ma ciap, ciap, hat. Așa, hat, da. Mela. Ħallina ħankelmu naqra fajn. Mela hija kelmu. Ijien. Ajli. Kemm ilek tħossem fi place? Sajli su 8 snin. Konta dek verġni mela. Ożgu. Daw mistaqsi jistaqsi. Mhux jien imma hi. Issa kemm il-qajt miegħek imma ta' du. Issa naraw jiena wen. Jien tagħmel nitħassrek lilek. Ħossni naqra diffiċli staqsik il-mistoqsijiet. La li jiena mhux. Musa niftaħ li belli ta'. Kemm moħħ aħ. Mela, Marvin, forsi għall-ewwel ħadd ma basar minn kien ħajkun da Marvin u x'kien ħajkun. Imma l-ewwel ġurnata għandu ħafna ħafna segwaċi mhux ħażin. Meta kull x'imkienek? Li jiġrilhom bħalma qed jiġrili hekk li jarawk jibdew qishom jitħassruk. Ejwa ta. U jiġu jdu xi żewġ euros jew hekk. Le euros qatt ma ġabu li imma. Le? Ma ħallew b'xejn. Xejn, xejn. Insomma, ara nitnej jekk kont dejjem ma jitħassrek xejn, issallu minista lem daqshekk kara biħdura. Biħdura. Dik l żakka x'il-qaħba x'tajt biha. Dik kienet idea ta' l-awturu. L-awtur minnu? Marka l-lejja. Għax kien ikollok fija pop? Issa. Nsejn li kwidnej. Kullinna ta' Lilek ma najdlek, xa l-dumej. Jwa Marvin, Marvin, Marvin. Ettara, l-arbareb. Kowtu, kowtu, kowtu f-bowtu da' demonju. U minu liktar isu pastiz? No, Iwa, kwiet, għal t-kellim xek għoddim Marvin. Inti jew Marvin? Ijin jew Marvin? Marvin, no, Marvin, Marvin. Marvin, so għalla ħares kon iżem. Għattajin, għattajin. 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 Għattajin, Ma naħsibx li fil-karatur ta' Marvin, tali għamela jena, xikal kem jaqla. Xorda jibqa' isma passif miskinu. Abbadni attak nervus jien. Attak nervus jien. Kien hawn żamm għalli ġifieri, għalli isma' abbadni attak nervus ta' xorda nara. Ikollha tidħol fl-iskinu nifqala wiċċhom kollha. Fil-fatt għandna minn esperiment u badna familji li raw Marvin, id-depreġim li qabdek d-boss, hej. Ta' kompleq tagħmel ġiet lis-soċjetà entru hej. Femni, inkella t-tobba hija. Ma jgħalaw xieklu. Jena smajt. Eti dawar il-rota kważi. Jena smajt li tejġ kem tidaj waqt il-film ingent. Xna għamelni daj? Meta tidaj tlaqlaq għala Marvin? Ġili ħagġi, tlidax id-dawar. U kif tidaj Marvin? Le, mux Marvin. Ma dak il-ħin jaqleb jienu. Għorra, ċaw. Switch jalu, il-termostat. Isma, Vince. Mela, Vince ta' Giselle ta' f'minu. Ejja. Mela, dak jabbi bil-karattru tijaw. Inti b'Marvin, x'jagħmlu jisirqok ħaj? X'jagħmlu? Jisirqok ħaj. Pressi dak ħellu bil-karattru tijaw jabbi, sewa semmek. Issi inti pressi Marvin. U jħobbu jisirqok. Fil-verità jisirqok ħaj lilek ukoll. Le ta'. Ah, jidlu ħej. U mux jisirqoni? Le, differenti. Tikfilhom iġifieri bil-verità mbagħad. Le, differenti, indifferenti minn Marvin. Mela, għan għamlu avvisa, u jek ħadd jara li li hemm fit-triq u jgħid ħammu noħodlu. Nistgħu jien l-avviż. Eh, għamlu int. Marvin bla bajt imbejn għandu żewġ bajt. Ej! Eh, fi klim ieħor dak li rid. Marvin. Marvin tiegħi. Għax ma tadirix waħda saw l-isfel, hej, għan ċekja x'għandek eżatt fil-barżakka. X'opportu ta' ġietni. Sena l-Marvin ukoll! Le! Miskin, ħaseb li ħelisha. Nibni dumin! Ħajkonna naqta, ma nafx. Ej, jien, mit, ej! X'barżakka għandek!